L-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu Standard Poor's tejbet il-prospetti ekonomiċi ta' Malta minn stabli għal pożittivi Dan fil-waqt li konfermat il-rating ta' BBB Plus għal kem indikat li fil-ġejjeni dan jista' saħan sitra jitjib. F'rapporti publikati s sibt Standard Poor's għalet u koll li ma temminx li l-ġrajiet li għet fil-Greċja jista' jkollhom impatt fuq Malta. Fid-dawl ta' dan tenniet id-bassir tal-aħħar xhur u saħan sit tejbitu. Fir-rapport jintqal li sal-2018 id-dejn tal-pajjiż ħajon osa 55 tal-prodott domestiku gross. Dan ifisser li mill-2014 id-dejn nazzjonali kun naqas 4% fil-mija meta mqabbel mal-prodott domestiku gross. Prodott domestiku gross li se jiżdiet b'medja ta' 3% kull sena bejn 2015 sal-2018. Dan ifisser li l-Aġenzija ta' Kreditu temmel li l-ekonomija Maltija se tkompli tikber brata iktar maġla minn dik ta' zona euro. Fost oħrajn dan b'riżultat tal-investiment li qed isir fil-qasam tal-enerġija. F'referenza l-Enemal tal-rapport jistma li din il-korporazzjoni se tibda tamel il min minn sentejn oħra. Il-rapport jitkellem dwar oqs moħra fl-ekonomija Maltija li mistennija jikbru u jisaxhu l-investiment fil-pajis fostom il-qasam tal-informatika u t-teknoloġija u t-turizmu mediku. Iż-żieda fil-konsum privat u għasor siħor li wassal għal prospetti pozittivi. Standard Poor's jissemmi numru ta' mizuri li waslu għal dan, fostom il-roħs fil-konti ta' dawlu l-ilma, żieda fil-pagi u żieda fil participazzjoni tan-nisa fil-dinja ta', fil ta xoll. Standard Poor's jinnota u li jeħtiċ ikunem miktar riformi fil pensionijiet u fil-sistema ta' s Il-Ministru għal-Finanzi Edward Cicluna reagġiċa billi għal re bil l deċiżjoni ta' Standard Poor's li tejje fil-prospettiva tal-ekonomija maltija tiri afferma rizultati tajbin ħafna li l-ekonomija tana għed t-tikseb u t l-sforzi konkreti li għed jisiru biex tkun diversifikata l-ekonomija. Fluat listqar li r-rapport jikkonferma l-vizjoni tal-Gvern li jesplora setturi ġodda li jistawjatu l-Malta vantaċ kompetittiv u jsostnu l-mudell tat-kabbirtana.